Mill-studios ta' Net FM, Michael Tribi sellem lilkom il-kol semmija ta' dan l-istazzjon u jistidinkom issegwu din l-edizzjoni tal-lum ta' Italo Mix. Kienet aħbar li ħasdet lil bosta Michael Tribi sejb anfakkar bħala xandar veteran li ħalla marka mhux biss bħala isem sinonimu ma' Net FM iżda l-mod riċerkat li bih kien wassal il-programm tiegħu u fl-aħħar sigħat kienu mijiet il-messaġġi ta' kondoljanzi fuq il-medja soċjali wara li ħarġet l-aħbar ta' mewtu fosthom mill-impjegati ta' Net Media u ex kollegi tiegħu. Anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg sellem il-memorja ta' Tribi bħala persuna li ħadem b'tant lealtà għall-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Grazzi kbira minn għandi Michael Tribi lilkom semmija ta' dan l-istazzjon. Nawguralkom il-lejl it-tajjeb u ismih it-tajjeb ma' Net FM. Vuċi unika Tribi kien ilu jippreżenta mal-istazzjon sa minn meta beda Radio 101 fl-1991. Italo Mix kien il-programm li tul is-snin baqa' sinonimu ma' Michael Tribi illi kien fost l-aktar persuni f'pajjiżna appassjonati tal-Festival ta' Sanremo. Apparti il-mużika u kellu għal-qalbu t-talim tant illi għal snin twal kien għallim tal-ġeografija u minn għandu ħadu l-edukazzjoni tagħhom eluf ta' studenti. Tribi kien ukoll attivist u persuna illi ma ddejjaq xejn jitkellem apertament favur il-ġustizzja u l-verità.